Wara li rajna il-prezentazzjoni dik il-konferenza tal-ħabejt is-servizz dwar kif il-Partit Laburista se jkun qed jorħos raħħas il-kontijiet tad-dawl l-ilma miegħi għandi lil Konrad Mizzi li huwa wieħed mill-konsulenti tal-Partit Laburista li ħadem fuq dawn il-proposti. Konrad, kif rajna f'dak l-ewwel servizz dwar il-proposti in ġenerali, tista' tispjegana se jkunu u kif se jkunu qegħdin jorħsu l-kontijiet tad-dawl l-ilma kemm huwa fattibbli illi dan kollu jsir? Aħna se nraħsu l-kontijiet tal-elettriku billi innaqsu l-ispiża tal-produzzjoni. Xi tfisser? Tfisser li aħna kull unit ta' dawl li qed niġġeneraw ġol power station se niġġenerawha b'mod irħas. Bħalissa fl-2012, is-sena l-oħra, l-NMA ġġenerat l-elettriku b'medja ta' 18 ċenteżimu għal kull unit. Dan huwa ċifra fenomenali. Minħabba din l-ispiża eżaġerata u minħabba l-ineffiċenzi peress li qed nużaw iż-żejt, qed jirriżulta li għandna tariffi għolin ħafna. Mhux talli hekk, talli qegħdin f'sitwazzjoni bħalissa li l-NMA qed titlef ħafna miljuni fis-sena u kif qaltilhom tajjeb il-Kummissjoni Ewropea, jekk dis-sitwazzjoni ma tiġix indirizzata, il-Gvern mhux se jkollu l-ebda alternattiva ħlif li jolli l-kontijiet tal-elettriku wara l-elezzjoni. Aħna bħala Partit Laburista għamilna għażla oħra. L-għażla tagħna hija li nraħsu l-kontijiet. Biex nraħsu dal-kontijiet, irridu nagħmlu bidla fid-direzzjoni. Għaldaqstant irridu naqsu kemm tiswa unit tal-elettriku. Aħna inna nistudjaw għal dal-aħħar snin x'tip options nistgħu mmorru għalihom. Il-gass kienet ilha l-option preferuta, Dr. Joseph Muscat kemm il-darba kien għamel statement ċar ta' policy li aħna favur l-użu tal-gass għal ġenerazzjoni tal-elettriku għal numru ta' raġunijiet. Għax il-gass huwa nadif u għax il-gass jekk tużaħ f'magni effiċenti se jiġġenera l-elettriku irħas. Konrad, fil-prezentazzjoni tiegħek matul il-konferenza tal-aħbarijiet aktar kmieni dal-għodu intqal li il-gvern ġdid mhux se jkun qed jikkoraġixxi l-ħela iżda se jkun eżemplari u għamilt referenza għal 10 prioritajiet li huma importanti ħafna biex anke din il-proposta tidħol fis-seħħ. Nistgħu nitkellmu daqsxejn dwar dawn il-proposti, dawn il-prioritajiet, x'inhuma u kemm huma importanti? Iva, bla dubju. Naħseb l-ewwel priorità huwa li konna elettriku, provvista tal-elettriku li dak li jkun jista' jaffordja, ġifieri konna tariffi orħos. Meta ngħidu tariffi orħos mhux qed ngħidu tariffi b'xejn, però tariffi li huma eqreb lejn il-medja Ewropea. Ġifieri aħna dak kien it-target tagħna. It-tieni priorità hija li konna tariffi raġonevoli għall-industrija u għan-negozji żgħar u għall-lukandira u kull min jiftaħ u jħaddem impjant kummerċjali. Importanti wkoll il-proposta tagħna tindirizza l-problema li għandna tas-sigurtà tas-supply tagħna. Bil-proposti tagħna, aħna mhux se nkunu dipendenti fuq iż-żejt, aħna se jkollna il-gass, se jkollna l-elettriku mill-Italja l-interconnector, se jkollna enerġija nadifa u għalli jista' jkun jinqala xi ħaġa se jkollna wkoll il-gas oil taż-żejt li nistgħu nużawh jekk xi ħaġa tmur ħażin fis-supply tal-gas. Però il-heavy fuel oil tinqata'. Apparti minn hekk se jonqsu wkoll l-emissjonijiet bil-kbir, ġifieri nindirizzaw il-problemi tal-ażma, mart respiratorju cancer li il-power station qed jikkontribwixxi għal dal-mart huwa inkwetanti ħafna. Se nagħtu puxxjatura kif għedna fil-konferenza fuq l-enerġija rinnovabbli li ġejja mix-xemx, il-gvern iktar qed jafas fuq ir-riħ, aħna se nafsu ħafna bil-kbir fuq l-enerġija ġejja mix-xemx u se nitkellmu iktar fuq fil-ġimgħat li ġejjin dwar din il-materja. Se it-tariffi tagħna qed jinkoraġġixxu użu prudenti tal-enerġija, ġifieri min joħ li jinqas elettriku se jfrank iktar. Dan huwa prinċipju progressiv, huwa prinċipju tajjeb u se nżommu miegħu. U konna qlin ukoll f'kif aħna ppreżentajna l-proposti tagħna, aħna ma ħarisniex lejn blank sheet of paper, ġifieri li ma nużawx l-apparat li hemm, far from it. Aħna qed ngħidu l-investiment li tiġi il-gvern, irridu naraw x'nagħmlu biex nużawh u nagħmluh irendi kemm l-interconnector kif ukoll il-BWSC plant. Gburi wkoll li naħseb bħala proposti il-Marsa Power Station se tagħlaq darba l dejjem. Din hija in a nutshell is-summary tal-10 prijoritajiet tagħna, prijoritajiet li huma responsabbli ħafna. Fil-ġimgħat li ġejjin se nitkellmu wkoll dwar proposti oħra fuq l-enerġija. Grazzi ħafna Konrad talli tajtna ħarsa lejn dawn din il-proposta illi se jwassal sabiex il-gvern ġdid illi jekk jingħata il-fiduċja se jkun qed iraħħas il-kontijiet tad-dawl l-ilma.